Mill dawk il-birthdays naddi għal mistiedna oħra. Mistiedna mużikali oħra. Vuċi mill-isbaħ u nlaqakom ma' Enja Magri. Nsellimlek u nsellem il-dawk kollha li qed jarawna. Ekku. Grazzi ħafna tal-għajt l-istedina tagħna u ġejt hawnhekk fuq komplimenti. Il-telespettaturi jħobbu ħafna isegu il-mużika jħobbuha ħafna nindunaw. U allura meta jaraw kantanti tilajn promettenti bħalek jieħdu pjaċir ħafna ħafna. Mela, inti mill-Mosta tnajt sew? Jiena jew toqgħod il-Mosta. Mam dal-Mosta imma noqgħod il-Mellieħa. Xorta bqajt, Mosta Mellieħa. Daxejn il-bod. Kelli triq twila biex nasal. U twelit fl-2002. Eżatt. Sew. Tajjeb. Hemm probabbilment l-aħħar jew l-aktar li jiftakruk għax huwa l-eqreb forsi bħala avveniment kien propju f'mużika u ġvera. Fej kellek is-silta Verdett flimkien ma' Adrian Il-Russu, eżatt, nsellimlu minn hawnhekk. Issa inna ftit ma nitkellmu, però nista' ngħid għandi memorji sbieħ minn mużika. Min jaf, kienet esperjenza tal-ġen, anke l-fatt li inti tkanta bil-lingwa u bl-sin nazzjonali tiegħek kienet xi ħaġa ta' unur. Tiġi nsegwa Enja, mbagħad inkomplu nitkellmu. Mela. Dan daqsek, noħlom f'ħajti sirt, l-gawdi il-moment, xi ġmiel tal-fer li f'qalbi qed inħoss, qed nos kull jum. Dan il-waqt konxtat lilek innifsek jitliġi. X'emozzjoni, memorji Xi ġmiel, silta vera faqar. Iva, grazzi differenti, Verdett kliem ta' Emil Kalea Baileys u mużika ta' Siprin Kassar. Niselminhom minn hawn jagħmlu xogħol sabiħ ħafna, grazzi tal-li dejjem tissapportjawni. Ekku, għax importanti li jkun hemm min jemmen fik, u ġvera. Jekk ma jkollok il-ħadd min jemmen fik u fit-talent tiegħek, ovvjament
toqgħod lura. Jiena nirringrazzjala li dejjem kelli nies dawrin miegħi, il-ġenituri tiegħi. Number one, hemmhekk tibda mill-familja. Iva, mill-familja li jessapportjawni u dejjem tawni triq sabiex inkompli fil-mużika. Xi ħaġa sabiħ anke l-fatt li tapprezza dik il-ħaġa. Iva. Grata ħafna. Tkun grati importanti ħafna. Enja, kif tiddeskrivi l-istil ta' mużika li tħobb tkanta inti? Mela, inħobb nisma' kollox. Inħobb nisma' kollox. Imma nkanta kemm jista' jkun nipprova kollox ukoll. Però l-iktar illi inħobb u inħossni komda, inkanta huwa pop, ġifieri pop, R&B, soul. Kont se ngħidlek R&B eżatt. Hemm xi artisti barraninek li l-aktar tħobb issegwi. Din inta ħanini xi ġmiel. Iva, hemmhekk fl-2011 kelli 12 sena. Kont tlajt l-Amerika, Hollywood, il-World Championships. Ijwa, sabiex inkanta. Flimkien ma' artist oħra Maxine Patch, insellim Maxine, mela. Emmek, ovvjament, ta' 12 sena kienet esperienza tal-ġen. Wara xi preżenza, inti, artista, ġifieri staġjonata. L-bis u hekk. Ħafna xogħol, preparamenti. Support kif edna ġifiri, ovvjament, dan kien jirrikjedi tul ta' żmien ma tkunx ġo Malta. U meta kien sajf jew xitwa da? Kien fix-xitwa. Xitwa, so ġifiri qed ngħidu waqt l-iskola xorta. Waqt l-iskola, eżatt. Ovvjament, ibsa ta' dik l-età titlef l-iskola, ġifiri kelli support kemm mill-iskola. Jina kont nattendi skola. Importanti ħafna, per eżempju. Eżatt. Li meta jiġu esperjenzi bħal dawn, jafu jaħbtu kif ġara lilek waqt iż-żmien tal-iskola. Issa, dawn l-affarijiet il-kant, l-arti, l-sports, huma kollha jiffurmaw il-karattru u l-persuna tagħna. Ġifieri, tajjeb li la darba inti mhux sejra għal safra kemm tmur tara pajjiż taf kif, imma sejra biex tagħmel xi ħaġa biex tkompli tkabbar lilek innifsek fil-kastijak dan it-talent tal-kant. Tajjeb li l-iskola timxi tfejt mad-dar. Eżatt, jiena nħeġġeġ il-membri tal-iskola. Importanti ħafna. Nħeġġeġ il-membri tal-iskola biex jissapportjaw il-dawk iż-żgħażagħ li għandhom dawn l-arti, għax l-arti hija importanti daqs l-akkademika wkoll. Importantissima. Hija żvintura jekk nħarsu fuq l-akkademiku biss, għaliex aħna speċjalment minnu għandu dak it-talent fih, irid ikun komplut jekk dik l-arti jikkultiva wkoll. Hawnhekk qed naraw ritratt. Iva, Marka Lea Bailey. Jieħu paċenzja kbira bija. Insellem minnaw, grazzi tal-li dejjem tejni u tissapportjani. Marku għal-manager tiegħi, ġifieri jieħod li ħsieb ħafna affarijiet bekk huwa ta' support kbira li għaxina bix-xogħol bl-iskola. Ovvjament rapport sabiħ. Iva, ħafna għandna relazzjoni tajba ħafna. Proset. L-ewwel kont qed tgħidli, aħna qed naraw iktar ritratti, ġifieri nistgħu nkomplu nitkellmu fuq ritratti. Waqt il-Malta Eurovision Song Contest ma' oħti l-kbira, li fil-fatt kienet il-kompożitur tal-kanzunetta tiegħi Shame. Ara, xi ġmiel. Iva. Proset. Aħna aħwa illi nħobbu nesperimentaw f'ħafna affarijiet u ħriġna b'dil kanzunetta Shame. Isma' tiġ nisimgħu silta minna minn Shame. Mela, tlaqna naraw. Soul shifting transformation, spiritual fires blazing, my heart hanging on a thread, immersing in the murky waters, run, can't escape your darkness, start me up, then knock me down. I think I'm losing my mind again, running through wheel play and pretend, push me right off the edge. Say my name, I'll make sure you're raging flame. Be an old fool, embrace the change. Heavy emotions stirring, deflecting my bones, start blurring, but it all come back to you. Sensual ecstasy.
kont oħra sabiħa ħafna, Vera, u meta inti tkun qed tiġi r-responsabilità tal-kitba toħtok. Iva. Ekku, ovvjament jiena l-oħti mhix kompożitur, però għafdajta għaliex emmint fix-xogħol tagħha. U ngħidilha grazzi minnaw illi. Support lil xulxin. Importanti u xek. Importanti ħafna. Dak il-festival hemmhekk konna qed nitkellmu aħna u narawh. Bil-kontra ta' mużika għandek l-orkestra live. Ekku. Intom ovvjament live fil-waqt li hawnhekk għal Malta Song Eurovision qed kanta live naturalment, imma mhux mal-orkestra live. Kif ħassejta? Ifhem, huma żewġ esperjenzi differenti imma tnejn fihom is-sabiħ tagħhom. Ovvjament meta tkun qed kanta bil-backing track tiegħek u ta' min kreaħħa, tisma' dak li inkreja ġo l-istudio fuq palk. Telekwali, ġifieri. Taf li mhux ħajkun hemm l-ebda varjazzjoni. Eżatt. Mentri mbagħad fuq in-naħa l-oħra orkestra live. Tisma' l-istrumenti jingħaqdu flimkien, il-kanzunetta tinseba' b'mod differenti imma u s-sabiħ. Ġifieri tnejn fihom is-sabiħ tagħhom. Sewwa, ħammuru ftit lura fi żmien, meta kellek 7 snin intħadsem fil-Festival ta' Zecchino d'Oro. Għandna xi ritratti xi ħaġa mid-direzzjoni, m'għandniex ta' Zecchino d'Oro, m'għandniex. X'kienet is-silta? Mela, s-silta kien jisimha Castelli di Sabbia. Ħanini. Ġifieri Castelli tar-Ramel. Ġifieri bit-Taljana, Zecchino d'Oro bil-fors bit-Taljana. Eżatt, bit-Taljan, però mbagħad kelli xi frażijiet bil-Malti fiha il-kanzunetta. Ekku, u peress li kont inħobb ħafna s-sajf, jien minn meta kont żgħira dejjem inħobb is-sajf. Xtaqt li l-kanzunetta turi xi ħaġa li nħobb jiena. Made to measure mela kienet għalik mal-kompożitur. Eżatt, il-kompożitur spjega li l-kanzunetta. Tiftakar? Chris Azzopardi. Chris Azzopardi, eżatt. Awtur ukoll ta' ħafna kodba, Chris Selmulu għandi songs ta' Chris. U ħarġet ovvjament kif xtaqta jiena fuq is-sireni tal-baħar ġi ħaġa. Kif kienet dik l-esperjenza? Sabiħ ħafna. Kif edna ta' 7 snin tkanta fuq il-palk ta' Zecchino d'Oro. Hija xi ħaġa. Eżatt. Ma tinsija qatt. Imbagħad tmur l-iskola rajtek fuq it-televiżjon. Ovvjament hu gostu. X'entużjażmu, xi ġmiel. Ħan nitkellmu fuq aktar festivals barra minn Malta, pereżempju, għandek wieħed fejn erbaħt il-Best Song u l-Best Voice, qed nitkellem fuq il-Festival Verdinote. Iva, Verdinote. X'tgħidilna dwar? Verdinote kien festival li sejjaħ kien ġewwa l-Italja. Ġifieri ma kontx daqshekk il-bod din id-darba. Kont kantajt kanzunet oriġinali wkoll kien jisimha Kukku fuq Asfur. Eżatt. U bit-Taljan ukoll kellek tagħmilha din? Bit-Taljan ukoll, bit-Taljan ukoll. U it-Taljan tafu? Jo titgħallem is-song u Tallimt il-lingwa mill-kanzunetti, eżatt. Imbagħad meta dħalt fl-iskola ġewwa fil-Form 3 u hekk, jiġifieri għażilt il-lingwa sabiex ovvjament inkompli nsaħħaħ il-lingwa. Ma nistax ngħid illi naf nitkellem ħafna bit-Taljan, imma ġaħġaħa. Ismeni ħanwaqfek ftit għax qed jgħidu li sibna fil-mat ta' Zecchino d'Oro. Ara daċxie. Dan Verdinote, skużani, tal-Verdinote. U għara xieħlew. Ara, tara rnexxinna, grazzi l-direzzjoni. Grazzi. Tara ħija, għanna l-investigaturi. Sewa. Proset. Grazzi ħafna. Mela, u konta tajdinna, nimsama fuq dan Eżatt. Kienet esperjenza sabiħa wkoll, jiena dawn l-esperjenzi dejjem naqqaxhom fil-ħajja tiegħi. U jibnuk biċċa. Eżatt, għax ovvjament inti tmur mhux dejjem tirbaħ, tifhem illi fil-ħajja mhux dejjem trid tirbaħ ma trid titlef ukoll, allura l-karattru tiegħek jissaħħaħ ukoll. U dejjem titgħallem tajtara forsi jiena hawnhekk pereżempju jiena fanka mill-parteċipanti l-oħra daw kienu forsi aktar qed nivvinta ta' konfidenti meta ħarġu fuq il-palk. U inti dejjem ittejjeb lilek innifsek mhux vera dak li hu tajjeb ovvjament iżommu u dak li tista' tirranġa tajtara ma issa nipprova naħdem fuq din jiena. Qed insemmu taħdem fuq di. Inti kellek taħriġ tal-kant tattendi għal xi taħriġ? Iva, illi
nitgħallem il-kant minn kelli 3 snin. Ġifieri mill-bidu. Mill-bidunet. Kważi minn kif tajt il-nepi. Eżatt, minn kelli 3 snin. Ovvjament għadni l-lum il-ġurnata nitgħallem ġewwa Vocal Booth Studios ma' Pamela u Glenn. Nselmu l-om minn hawnhekk. Glenn l-lum ġa semmejtu fil-bidu tal-programm. Huwa tajjeb li tibqa' titħarreġ għax taf kemm taf qatt ma taf biżejjed, ġifieri dejjem titgħallem, f'kollox. U tesperimenta affarijiet ġodda anke ma' min ikun qed jigwidak. Iħeġġek tagħmel forsi anke li toħroġ mill-comfort zone ngħidulha vera. U tara inti sa fejn tista' tisfida lilek innifsek tara. Jien kapaċi nagħmilha din it-tip ta' huwa importanti li tisfida lilek innifsek. Meta jkollok persuni li jgwidaw bħalma semmejna il-Pem u Glenn. Taf kif taf li in the right hands kif ngħidu. Eżatt, tajba u vera. Tajjeb, għandek kompetizzjoni ħar nixtieq insemmija, Slavjanski qatt ngħidha tajba. Slavjanski Bazaar. X'inhi din il-kompetizzjoni? Mela dak kien festival ukoll ġewwa Russja. Dort naqra mhux ħażin. Dort esperjenzi sbieħ. Imma kif qed l-ewwel daw l-esperjenza ma kienux ikunu possibbli kieku ma kellix is-support. Bla dubju. Għaliex ovvjament trid il-ħin, trid dedikazzjoni, flus. Ekku. Ekku. Għalhekk kultant pereżempju mhux qed ngħidu meta tmur tagħmel xi tip ta' karità taf kif ikun hawn ċertu attivitajiet fejn ovvjament inti tmur u tagħti t-talent tiegħek biex dak li jkun jista' jgawdi wkoll. Imma tant hemm ħin flus. Hemm wis involut fl-art, issa kemm jekk hux kant, kemm jekk hux qed titgħallem strument, mużika. Hemm wis investiment biex dak li jkun ma jikkunsidraħx u ma jtieħx il-preġju tiegħu bħala xogħol. Bekk huwa tajjeb illi napprezzaw dak kollu li naraw speċjalment f'daw il-festivals Maltin, ma nkunux l-ewwel biex inwaqdru, imma napprezzaw. Għax sfortunatament ikun hawn min imaqdar. Menti ma jkunx jaf wara l-kwinti xem. Ara l-kritika hija tajba meta tkun kostruttiva. Eżatt, ovvjament. Inti kritika biex tkisser il-dak li jkun m'hemm xejn ta' ġid u ħadd ma ħajjerbaħ minnha mela sakemm tkun kostruttiva. Eżatt, tista' titgħallem minnha wkoll. Tista' titgħallem minnha. Enja, qabel nagħlqu għax wasanna biex narbtu ċoff ma' dal-programm tal-lum. Xi pjanijiet li għandek għall-futur? Il-pjanijiet dejjem għaddejjin, ġifieri jien dejjem għaddejjin nipprova nżomm ruħi attiva f'kollox kemm fl-iskola, fl-istudju, fil-mużika. Għadek qed tistudja? Iva għadni qed nistudja l-università, qed nistudja għall-għalliema ta' snin bikrin. Oh yes, għandna bżonn għall-għalliema u għalliema ta' stoffa. U l-mużika taqqat sew mal-xogħol ta' għalliema. Tista' tuża ħafna l-mużika. Eżatt, però pjaniet hemm. Imma ma nixtieqx niżvela xi ħaġa. Mela nagħmlu aħna il-bammirit forsi l-qudiem inkunu jerġgħu jistgħu jistidnuk f'xi programm jew ieħor u taqsam magħna x-xogħol li tkun ħadd toħroġ bil-qalb kollha. Grazzi Eni ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek u nsir nafek ftit aktar. Awguri minn qalbi għall-futur. Mela eżis telespettaturi aħna qed noqorbu lejla